Edward Cicluna li nħata gvernatur tal-Bank Ċentrali it-tlieta u jibda fil-kariga nhar il-ġimgħa għadu deputat fil-Parlament. Fil-15 ta' Diċembru Edward Cicluna għamel dak li kien jidher l-aħħar diskors tiegħu fil-Parlament. Diversi ġurnali u portals jirrapportawh bħala tali. Mr. Speaker, billi fil-jiem li ġejjin ser inkun qiegħed nagħti r-riżenja tiegħi bħala membru tal-Kamra u llum hija l-aħħar ġurnata li għandi ċans nirringrazzja l-Kamra tal-li tatni ftit minuti biex insellem l-deputati u nies in ġenerali. Iżda hekk kif qed noqorbu għas-sena ġdida u l-ftuħ mill-ġdid tal-Parlament wara l-vaganzi tal-miliet, Edward Cicluna, maħtur bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali, għadu deputat fil-Parlament. Net News kiseb informazzjoni li Cicluna għadu ma tax ir-riżenja tiegħu. Dan l-istazzjon staqsal l-Speaker Anġlu Farrugia u l-iskrivan tal-Kamra jekk fil-fatt ingħatawx ittra tar-riżenja minn Edward Cicluna. Ftit ħin wara iwieġeb l-Speaker innifsu u kkonferma li sa issa Edward Cicluna għadu ma baċċ l-ittra tar-riżenja li jfisser li għadu deputat u se jkun qed jaħdem u jirċievi ż-żewġ salarji kemm bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali kif ukoll l-onorarja bħala backbencher tal-Gvern. Dan minn barra sitwazzjonijiet li jistgħu joħolqu konflitt fiż-żewġ ruoli. L-att dwar il-Bank Ċentrali huwa ċar fejn jidħol il-membri tal-Bord tad-Diretturi fejn fl-artiklu 9 jingħad li ħadd mid-diretturi ma jista' jkun nominat jew jibqa' direttur jekk ikun membru parlamentari. Is-sitwazzjoni mhux daqshekk ċara fejn jidħlu l-karigi ta' gvernatur u deputat gvernatur. Filwaqt li artiklu 9 jagħmel referenza diretta għal membru parlamentari, artiklu 8 jgħid li l-gvernatur u d-deputat gvernatur għandhom jagħtu l-ħin professjonali tagħhom kollu għas-servizz tal-bank u ma jokkupaw ebda kariga oħra, sew jekk kumpens sew jekk le. Madankollu l-istess artiklu jgħid li gvernatur u deputat gvernatur jistgħu joqogħdu fuq bord, kummissjoni jew kumitat jekk l-attività ma toħloqx konflitt mal-qadi ta' dmirietom. U għal-Bord tad-Diretturi tal-Bank Ċentrali stess li jistabilixxi jekk hemmx konflitt jew le bejn il-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali u li tifforma parti minn xi kumitat jew bord.